umiltà nirringrazzja il-fiduċa li qed jurifija il-Prim Ministru fi xedd il-poplu Malti li d-dinja kariga li jira bl-iktar mod prestiġjuż u bl-iktar mod professjonali għamilt il-ħila tiegħi kollha dal-aħħar 9 snin bħala l-ewwel speaker full time ġodi l-ogħla suta pajjiż. U jiena b'umiltà nirringrazzja kulħadd, nirringrazzja dinha b'umiltà fiduċja fija u ovvjament lest li nkompli l-ħidma u nkompli x-xogħol u nkompli aktar riformi li diġà saru fosthom l-awtonomija u ħafna riformi oħra fil-Parlament biex dejjem il-Parlament ikun igawdi mhux biss bħala l-ogħla suta pajjiż imma wkoll l-aktar effiċjenza u trasparenza kif fil-fatt laħaq dak il-livell anka fost il-pajjiżi tal-Ewropa. Iva, il-fatt li hemm iktar membri parlamentari tfisser li jidher li għandu jkun hemm aktar spazju ta' dibattiti li wieħed jitsejb partiċipa f'kull mozzjoni, f'kull riżoluzzjoni u f'kull abbozzi tal-liġijiet li jiġu mresqa fil-Parlament. Dana tejjeb żgur il-maturità ta' dibattitu u għandu jgħin ħafna biex ikun hemm aktar effukar f'dak li huwa interess nazzjonali tal dak li għandu aħna l-common good. Ovvjament dan huwa dinja l-ewwel leġislatura li ħajkonna dan n-numru ta' membri tal-Parlament huwa biex ngħidu hekk evoluzzjoni importanti għal pajjiżna meta ħajkollok ħafna partecipazzjoni tal-sess femminili li qed jiġi indirizzat u naħseb li din leġislatura ħatkun il-foresight ta' xi jmiss subbagħad wara din l-leġislatura dak li huwa demokrazija parlamentari aktar wiesa'.